Tadam Mimli Bl-Irkotta. X'għandek bżonn? Tadama kbira, 4 maref irkotta, 2 maref ħalib xkumat, 2 maref piżelli friski jew tal-friża, marfa ilma, bżarru isfar imqatta roti u ftit weraq tan-nanieħ. Għandek bżonn ukoll 2 karti tal-kitchen roll, chopping board, sikkina, 2 skutelli, marfa, furketta u platt. Kif tagħmel it-tadam? Aħsel it-tadama u xxutta ftit b'karta tal-kitchen roll. Aqsam it-tadama min-nofs u neħħila ż-żerrija b'kuċċarina. Poġġi l-piżelli ġo skutella. Żid marfa ilma, qatti b'karta tal-kitchen roll u sajjar fil-microwave għal xi minuta. Ġo skutell l-oħra affeċ l-irkotta mal-ħalib. Żid il-piżelli msajra u ħawwad kollox sew. Uża marfa biex timla ż-żewġ nofsijiet tat-tadam bit-taħlita tal-irkotta u l-piżelli. Illixxa ftit il-wiċċ u żejjen b'werqa nanija. Poġġi t-tadam fuq platt. Dawwar it-tadam bir-roti ta' bżarru isfar u żejjen bil-weraq tan-nanieħ.